Il-partitarju prominenti nazjonalista Ernest Tonna li huwa ta' ewlinita Ostingat mux biss għandu zewċin piegi fil-Transport Malta u l-Freeport Corporation, zewċin detajiet li għaw taħt il-ministru Ostingat. Imma jirriżulta u koll li Ernest Tonna il-wkoll għall aħħar xil sana jokkupa l-karika ta' Autorized Officer ma' tribunali lokali. Incidentalment, il-lokalitajiet li għaw taħt il-responsabilitatijaw u um mal-Belt Valletta, il-Floriana u il l-Marsa, kolla fil distretta ta' Ostingat. Mitlub il-ġurnal il-lum pagamenti għet juhu Ernestonna għal-dan il-xol, il-Ministeru tal-Intern ħarab mill-iwieċeb. L-istess kif għamel il-Ministru ostengat, meta mitlub bipoġġi il fuq il-mejda tal-kamra l-kontrat ta' xol li għandu Ernestonna għal-kariga ta' Chief Office Enforcement fi' Transport Malta. Min informazzjoni fuq l-internet dwar il-pagamenti li għamel il kunsill Lokali tal-Belt il-Sena li għaddit jirriżulta li għal-dan is servizz tonna juhu 1000 euro fi' xar. Dawn l-elf euro f-sċar jinaqdu ma' salarju ta' bejn 45.000 euro -45 għal -45 75.000 euro f sena li jihdu Chief Officers ta' Transport Malta, waqt li għal kariga ta' Senior Manager Security mal-Malta Freeport Corporation li ta' taħt l-istess Transport Malta, ħadd ma' jaf kem jihupaga. Għal kem jokkupa dawn l-tlet karigi u l-jum f'daqqa, Erneston na' jattendi l-attivitajiet kolla tal-Partit Nazjonalista, inklus il-ħadd taħt il-tindaf ta' slima ġieli der jistiden l-attivisti nazjonalisti ma jatux kummenti l one News. Fuq kollox jieti appoċtijaw l-Ministru Ostingat, fostom meta fl-4 novembru li għadda faċċa mozzjoni parlamentari li kienet qed titlop per għaw, u għankameta reċentament Lorenz Gonzi faċċa votta s-fiduċa. Meta kien għed fil-programm TX, il-kellim ewlin l-Laborista Trasport, Joe Sammut, id-deskriva din il-situazzjoni bħala wahda bli. Għanna il-problema illi. Sfortunatamente, trasport Malta hija immexxija min-nies li jippretendu li huma b'saħħithom iktar mill-istess Ministru, iktar mill-istess Gvern. Għal min qed il kas partikolari ta' Ernest Anna.